L-ex kap u llum deputat tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija tenna li għandhom jittieħdu passi u tintrefa' responsabilta fil-konfront ta' dawk li warbu lill-ex kap nazzjonalista Robert Arrigo. Huwa qal dan mal-mikrofonu ta' One News wara tmiem il-laqgħa tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista it-tnejn li għadda. Robert Arrigo għamel referenza għal nies li jurew naħseb disrispett totali u naħseb għandhom jittieħdu l-passi u r-responsabilità dwar minn aġixxa b'dak il-mod fil-konfront tiegħu. Qal ukoll li din hija weġa kbira li m'għandix tkun. Naħseb ta' Robert Arrigo hija weġa kbira illi m'għandix tkun, m'għandix issir u għandha tintrafa' responsabilità fuqha. Dawn id-dikjarazzjonijiet ta' Adrian Delija jikkontrastaw għal kollox ma' dak li qal il-kap Bernard Grech ftit tal-ħin wara ma' l-istess ġurnalista din il-Kamra tal-Aħbarijiet. Fil-kummenti tiegħu b'reazzjoni għal dawn l-allegazzjonijiet minn Robert Arrigo, Bernard Grech giddeb lill-ex viċi kap nazzjonalista. Għalli twara minnekum il-Partit Mu veru xejn. Għalli qalu li. Intant Adrian Delija reġa' għamel referenza għal messaġġ li bat lis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino li fih saħaq li għandha tintrefa' ir-responsabbilta illum qabel għada. Nittama li kellimni. Dawn id-dikjarazzjonijiet ikomplu jikkonfermaw il-firda, il-ġlied u l-intriċċi li għadhom qed jiddominaw fid-Dar ċentrali f'Tal-Pjetà. Dikjarazzjonijiet li jikkonfermaw għal kollox ukoll kif minn mindu laħaq kap nazzjonalista Bernard Grech mhux biss ma sabx tarf ta' dawn il-problemi, iżda saħansitra taħtu komplew jintensifikaw. Xhieda ta' dan hija wkoll apatija li tkompli tiddomina fil-Partit Nazzjonalista u li deret fl-aħħar elezzjoni għal kariga ta' Viċi Kap hekk kif 30% tal-Kunsillieri Nazzjonalisti lanqas biss marru jivvutaw.